Sigħat wara li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fetaħ kawża l-qorti biex il-poplu jieħu lura l-isptarijiet tiegħu, il-kumpanija Vitals Global Healthcare biegħet uffiċjalment 3 sptarijiet tal-gvern il-kumpanija Amerikana Stewart Healthcare. Dan il-ftehim ġie kkomunikat minn Stewart Healthcare u aktar tard ikkonfermat bistqarrija mill-gvern ta' Joseph Muscat fejn intqal li din il-kumpanija Amerikana se tieħu f'idejha l-operat kollu li kien ta' Vitals Global Healthcare. Wara li Vitals Global Healthcare għamlet biss 18-il xahar f'pajjiżna u daħlet aktar minn 50 miljun euro f'sussidju mill-Gvern Malti, issa Stewart Healthcare ħalet f'idejha l-isptar San Luqa, l-Isptar Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Fi stqarrija ċ-Chairman u l-Kap Eżekuttiv tal-kumpanija Ralph Della Torre għalli jinsabu ħerqana li jimplementaw il-mudell tal-isptarijiet li għandhom fl-Istati Uniti fl-isptarijiet f'Malta. Dan sa issa mhux magħruf jekk hux se jinvolvi wkoll ħlasijiet kif isir fl-Istati Uniti. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fetaħ kawża biex l-ewwel kuntratt ta' beħ tal-isptarijiet mill-Gvern lill-kumpanija Vitals jiġi ddikjarat null u bekk l-isptarijiet jerġgħu jsiru tal-poplu. Dan wara li saru diversi tentattivi mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista biex isir magħruf għand min marru l-isptarijiet tagħna u min huma s-sidien ta' din il-kumpanija li l-Gvern kien tas-settur tas-saħħa Malti. Iżda dawn il-mistoqsijiet ta' importanza nazzjonali, il-Gvern ta' Joseph Muscat ma weġibx jew wieġeb billi formalizza il-beħ tal-isptarijiet.